Il-korruzzjoni tieħu l-ħobża ta' kuljum minħal in-nies. Illum nafu li l-Partit Nazzjonalista ma kienx negattiv qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Minnaħa l-oħra, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien kienu qed jipproteġu lil kriminali. Hekk qal il-kandidat tal kap tal-Partit Nazzjonalista, l-Avukat Bernard Grek, waqt li kien intervistat fuq Net FM mill-ġurnalist tat-Times of Malta Kit Mikallef u kienet jikkummenta dwar l-aħħar żviluppi bl-ifriżar tal-assi tal-ex Chief of Staff Kassilja Kix Khembri kif ukoll Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexia BT. Bernard Grek qal li dawn l-iżviluppi qed juru li Simon Busuttil u Defni Caruana Galizja kellhom raġun u għalkemm illum dew jiċċajlqu l-affarijiet fadal ħafna aktar xi jsir. Dwar l-aħbar li martu Meri riżultat pożittiv għal coronavirus, il-kandidat tal kap tal-Partit Nazzjonalista ħal okkażjoni jirringrazzja lil dawk kollha li kkomunikaw miegħu u magħha biex jagħmluhom kuraġġ. Spjega li jinsab tajba u kważi mingħajr sintomi, iżda l-attest immarka pożittiv u kellu jmur jgħix fi proprjetà oħra. Bernard Grek qal li bħala familja illum qed jgħixu realtà differenti, iżda jaċċettaw li kulħadd qiegħed f'baħar wieħed. Qal li għażel li jagħmel kwarantina sakemm joħroġ ir-riżultat bi prudenza u bi prekawzjoni dwar is-sitwazzjoni attwali fil-partit u qal li qed jiltaqa' ma' kull membru parlamentari wieħed. Spjega li għandu l-fiduċja tad-deputati kollha li kellem sissa, iżda jekk ikun elett kap għandu l-obbligu li kuljum jibqa' jaħdem għal fiduċja ta' kulħadd u dan se jkun qed jagħmlu bid-dialogu. Kompla li se jniedi fond esklusivament għal kampanja elettorali flimkien mal-ġbir ta' fondi regolari u wara li jkollu l-istampa kollha se jkun qed jara kif jutilizza ħjar il-każini mingħajr ma jinbijaw. Bernard Grek wiegħed li jrid ikompli jsaħħaħ il-midja tal-partit li għandha tkun utilizzata aħjar biex tkun aktar effettiva filwaqt li tingħata l-għajnuna lil ħaddiema.